Min Settembru li ġej dawk kollha li twildu fl-1955 jew qabel jistgħu japplikaw għas-62 Plus Government Savings Bond. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna ħabbar li dan il-bond partikolari se jkollu 5 snin maturità bi 3% imax fis-sena li jitħallas darbtejn fis-sena. L-iskop wara dan il-bond partikolari huwa biex ikun indirizzat il-fatt li l-pensjonanti, apparti il-pensjoni, jiddependu wkoll fuq l-imax ta' xi ħaġa li huma jkunu ġammaw. Imax li fl-aħħar snin esperjenzat tnaqqis drastiku. L-imax waqa', speċjalment minn kellu government bond fit-tul. Ħada forsi xtra 15-20 sena ilu kienet tagħtih 7%, 6% u din għalqet. U imur fittex u jsib li jħallsu bil-1%. Fis-62 Plus Government Savings Bond, kull investitur jista' jinvesti minimu ta' €500 u massimu ta' €10,000. Dawn ma jistgħux jinxtraw bejn żewġ persuni jew aktar. Il-Ministru Scicluna nnota li l-bond ma jistax jiġi mifdi qabel id-data ta' maturità li f'każijiet ta' mart serju. Però ma jistax jikkummerċja. Jekk veru għandu bżonna għal xi ħabba mart serju, jista' jiġbidhom lura, però jekk le jkun jitlef l-imax għal 3 xhur mhix xi ħaġa speċjali. Il-banek jieħdu anke l-imax ta' sena. Dan il-bond kien wegħda tal-baġit għal din is-sena u r-raġuni li dan ma ħareġ għax kellha tinbidel il-liġi tat-Teżor. Bidla li issa waslet biex it-Teżor ta' Malta għandu iktar fakultajiet.